Waqt li qal li l-inċidenza tal-imwiet ta' pazjenti bil-kanċer kull ma jmur qed tkompli tonqos inkluż f'pajjiżna, il-Ministru responsabbli mis-saħħa Joe Bela tenna l-impenn tal-Gvern jkompli jinvesti fil-ġlieda kontra kull mart relatat, inkluż fil-kura, r-riċerka u s-servizzi preventivi li jingħataw fostna partikolarment miċ-Ċentru tal-Onkoloġija Serent Nimamo jew is-Samok fil-Qasir. L-iżviluppi, l-avvanzi moderni li jsiru fil-qasam tas-saħħa aħna nilqawhom u nibdew nipprattikawhom mal-ewwel. U dik li tfisser li tpoġġi l-pazjent fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet u fiċ-ċentru tal-azzjonijiet tiegħek. Għalhekk importanti ħafna li s-sena li ġejja il-budget għas-saħħa ħajkun ta' 1.7 biljun euro. Dan huwa budget record li ovvjament minnu ħajgawdu pazjenti bil-kanċer ukoll. U kienet jieħu sehem f'konferenza ta' ġurnata organizzata mill-Oncology Center Association bit-tama Together Towards Excellence Then Now and the Way Forward, fejn saru għatta diskussjonijiet u preżentazzjonijiet minn diversi esperti fil-kura tal-kanċer waqt li tfakkar l-10 anniversarju mill-qabża storika f'pajjiżna fejn il-kura tal-kanċer ġiet trasferita għaċ-Ċentru tal-Onkoloġija Serent Nimamo mill-Isptar Ser Paul Boffa. Il-konferenza servit ukoll bħala riflessjoni fuq il-progress miksub u dak li awgura l-futur fil-kura. Hawn ġew diskussi suġġetti ewlenin bħal innovazzjoni u r-riċerka fit-titjib tas-servizz tal-onkoloġija flimkien mal-kollaborazzjonijiet mediċi b'enfasi fuq l-importanza li l-professjonisti kollha jaħdmu flimkien biex jipprovdu kura moderna, komprensiva u personalizzata lill-pazjenti.